Bħala GWU ġejna nselmu l-Malta Ħielsa, ġejna nfakru id-tbatija li għadda l-ħaddim Malti biex wasal għal Helsien tiegħu, ġejna nġeddu din il-ġrajja tant importanti fil-ħajja soċjo-ekonomika Maltija, imma ġejna wkoll biex inselmu il-futur ta' Malta u tal-ħaddiema u l-membri tagħna. Illum għandna ġlieda differenti mid-79, illum il-ġlieda tagħna hija biex neħilsu mill-pandemija u mill-Covid u neħilsu minn preġudizzi u abbużi li qed isiru fuq il-postijiet tax-xogħol. Id-dinja tax-xogħol qed tinbidel kontinwament, imma l-abbużi fejn mhux organizzati għadhom hemmhekk u għadhom qed iseħħu. U l-qofol u l-valuri li dejjem sawru l-GWU ħajjibqgħu hemmhekk u ħanibqgħu niġġieldu dawn l-abbużi u diskriminazzjonijiet li jsiru fuq il-postijiet tax-xogħol. L-uffiċjali kollha tal-GWU bħal meta tela Ġorġ Aġus fuq il-muntanja tal-Helsien ħanibqgħu inselmu u naħdmu u dik il-ħalfa li saret dakinhar għal Malta Ħielsa u futur aħjar aħna kollha ħanibqgħu kommessi li nwettquha. Inwettquha ta' kuljum fil-ħidma tagħna f'kull post tax-xogħol, f'kull azzjoni li nieħdu biex intejbu l-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiema, il-kondizzjonijiet tax-xogħol u s-soċjetà Maltija biex tkun waħda iktar inklusiva u tolleranti lejn dak kollu li hu differenti minnha.